Robert Abela huwa kontinwazzjoni tal-ingann u l-korruzzjoni fil-konfront tal-poplu Malti u Awċi. Robert Abela baqa' jażel il-korrotti u l-frodisti minflok għażel lill-poplu Malti u Awċi. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li twassal f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u mid-deputati nazzjonalista Adrian Dalija u Stephen Spiteri li saret quddiem l-isptar ta' San Luqa. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jsostni li Robert Abela bl-aġir tiegħu qed jiddefendi l dawk li daħqu bil-poplu Malti u Awċi u lil dawk li daħqu bis-settur tas-saħħa. Flok għażel lill-poplu Malti u lill-poplu Awċi, għażel lill-korrotti, għażel lill-frodisti. Minflok Robert Abela tal-apoloġija illi aħna ippretendejna il-bieraħ fisem il-poplu Malti u Awċi, minflok skuża ruħu mal-poplu, Robert Abela l-bieraħ fil-Parlament għalinna li ma għandu ebda rimors illi baqa jiddefendi lil dan id-dil korrott. Bernard Grech tenna li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem sabiex il-poplu Malti u Awċi ikollu servizz tas-saħħa kif jixraqlu, servizz li joffri kwalità u assigurazzjoni lil kulħadd. Gvern nazzjonalista jara illi l-isptar ta' San Luqa iva isir sptar illi kompli jikkomplimenta is-sistema tas-saħħa tagħna. Inti taħt Gvern Nazzjonalista tkun tista' tingħata s-servizz tas-saħħa li jixraqlek għaliex int jixraqlek aħjar. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Adrian Dalija qal li minflok bħalissa l-Prim Ministru qed jara kif se jġib lura 300 miljun euro lill-Gvern tal-Vitals qed nassistu għall-Prim Ministru li huwa passiv u li ma jridx jaġixxi. L-obbligu tal-Prim Ministru llum illi jara illi jiġbor dawk 300 miljun. Imma la qegħdin hawnhekk fil-bibien ta' St. Luke's, naħseb dan huwa l-ikbar xempju. Jiena għad kif tellajt il-fuq minn 55 xut, f'44 seduta, 3000 dokument quddiem il-qrati, imma jekk hemm monument ta' prova, jekk hemm l-ikbar prova, huwa dan l-edifiċċju, dan il-bini illi hawn warajna. Adrian Dalija qal li dawk li ħolqu l-problema ma jistgħux isolvuha huma u għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex minnu responsabbli iwieġeb għal emilu. Min-naħa tiegħu id-Deputat Stephen Spiteri qal li għaddew 7 snin minn mindu l-Gvern tal-isptarijiet lil barranin u minflok għandna investiment qed naraw sptar San Luqa li huwa monument stingat li ma għenx biex titjieb is-sitwazzjoni tas-saħħa f'pajjiżna. Il-poplu Malti ma jridx drawings, irid sptar fejn jista' jinqeda kif suppost. Ilna ngħidu bħal-oppożizzjoni li pajjiżna mhuwiex ta' sptar wieħed u l-isptar San Luqa seta' jservi bħala t-tieni sptar biex iva ikonna servizz aħjar u mingħajr dewmien. Stephen Spiteri saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex ikonna servizz tas-saħħa fejn ma jkunx hemm dewmien anki għal affarijiet bażiċi li jsir investiment denju biex ma jkunx hemm mediċini out of stock u biex il-ħaddiema tas-saħħa jingħataw ir-riżorsi kollha meħtieġa dan sabiex is-settur tas-saħħa f'pajjiżna jitjieb u ma jibqax mifni bil-korruzzjoni u l-insigurtà li ġab il-Gvern Laburista.